mhux kull ma għamel u għallem Ġesu huwa rrekordjat fl-erba' Vanġeli, però għandna biżżejjed tarif sabiex il-qalb titenna, speċjalment dan il-silta tal-lum għandna hekk episodju ieħor interessantissimu illi għajtek. U kif Ġesu kien għaddej minn hemm ra raġel jismu Mattew bil-qiegħda mal-banka tat-Tazju. U qallu segwini. U qam u segwih. U ġara? U jirreklina fid-dar ara. Ġew ħafna tazzjarji u midinbin u rreklinaw mal-mejda flimkien ma' Ġesu u d-dixxipli tiegħu. U appena l-Fariżej raw dan qalu lid-dixxipli tiegħu: għaliex l-għallim tagħkom jiekol mad-tazzjarji u l-midinbin? Imusa magħhom u qal: dawk li ma b'saħħithom m'għandhomx bżonn ta' tabib, imma dawk li għandhom xi invalidità. Ma morru tagħlmu x'ifisser dan. Ħnina rrid u mhux sakrifiċċju, għax ma ġejtx inseħħel ġusti, iżda l-midinbin. L-aħwa din kelma tal-Alla nikkonsidrawha flimkien. Missieta smawiet kemm għandna għalfejn nitennew mqar bħal David illi ħassu u attwalment kien tant fiduċjuż fik bħal tarbija miftuma illi seta' jiddependi fuqek u jħares lejk bħala s-suffiċenza kollha tiegħu. Aħna mulej il-Knisja tiegħek minn matul is-sekli dejjem stqarret illi inti bat Salvatur illi niżel mis-smewwiet għalina l-bnedmin u għas-salvazzjoni tagħna. Grazzi missier tal-inti tajtna di l-għotja li ma titfissirx bil-kliem. Għotja indeskrivibbli. Għotja illi ta' bilħaq tamilna sinjuri, minn nies falluti, minn nies bil-ħajja, inti oġbok illi tatina l-ħajja. Ħajja eterna. Ħajja ta' sinifikat. Ħajja li bija nsiru nafuk realment. U għalhekk nitolbuk mulej biex dal-għodu tatina illi l-qalb tagħna tkun imwessa, tkun riċettiva għal dak li se nisimgħu. Għatina wkoll illi nittestjaw kull ma nisimgħu. Ġej minn fejn hu ġej. Sabiex naraw illi huwa konformi mal-kelma tiegħek sabiex inkomplu nibnew, inkomplu nissaħħu, inkomplu nsiru dixxipli illi nistgħu inservuk mingħajr biża', mingħajr intimidazzjoni illi hemm kollha tħajjitna. Alla kull fejn jibgħat l-Evanġelju qiegħed isejjaħ il-bnedmin, qiegħed jagħti stedina il-kull min jisma' l-Evanġelju sabiex idur lejh. Sejħa smewtija Alla iħares lejna jarana nies mitlufa, nies illi tlifna lan ta' ħajjitna, meta wieħed jitbiet minn Alla, fiżikament jista' jkun ħaj u jista' jkun ħafna ġid, però Ġesu jgħidilna xi swilu bniedem jikseb id-dinja kollha biex imbagħad jitlef ruħu. U Alla jrid, Alla jixtieq is-salvazzjoni tal-bnedmin. Apposta bat lil Ġesu hawnhekk f'din l-istorja tagħna illum se naraw propjament għala Ġesu ġie fid-dinja. Ġesu ġie b'missjoni sabiex isejħilna lura, jirrikonċiljana, iħabbibna lura ma' Alla. Kull min jisma' l-Evanġelju Alla qed jistiednu. U l-ironija, it-traċedja hija illi ħafna nies l-istedina ma jgħidux kasa, jinjorawha. Ġesu jgħidilna waħda mill-parabboli tiegħu fejn hemm sultan li qed jorganizza festa tat-tieġ għal ibnu u jibgħat il-qaddejja biex jistiednu lil kulħadd, kull min isibu biex jiġu għal festa tat-tieġ. U n-nies bdew jaqraw l-iskużi. Wieħed minnhom qal jien għadni kif iżżewġt mara ma nistax niġi. U ieħor qal għadni kif xtrajt 5 pari barrin ma nistax niġi. Għadirni. U ieħor għadu kif xtara xi eliqi u ħajmur jarhom. Kulħadd bl-iskużi tiegħu, ovvjament is-sultan imbagħad
wessa l-istedina tiegħu għalilhom morru kull fejn issibu l-matubin, it-sopop, l-omja, għajdulhom jiġu biex dar timtela. Alla jrid li jkollu familja sħiħa ta' nies mifdija, nies illi ikunu rispondew għal din is-sejħa tal-Evanġelju. Fatti Ġesu qabel ma tela lura fis-smewwiet wara li wettaq il-missjoni tiegħu li tixxibli jgħidilhom hekk miktub illi l-Kristu kellu jbati u jerġa' jqum mill-imwiet fit-tielet jum, ġifieri kull ma ġara fil-ħajja ta' Ġesu kien profetizzat, kien imħabbar minn qabel mill-profeti, u issa l-indiema għal-maħfra ta' dnubiet tkun proklamata f'ismu lill-ġnus kollha, ibda minn Ġerusalemm. U intom xhieda ta' dan ħwejjeġ. L-apostli raw u semgħu raw bajnejhom, semgħu bidnejhom kull ma ġara, u issa Ġesu qed jibathom biex ixandru l-indiema. Jiġifieri in-neċessità li l-bnedmin iduru lura sabiex isibu mingħand Alla maħfra għad-dnubiet tagħhom. Kif għadna ħafna drabi din il-sejħa hija injorata. Hija mogħti għal ġenb, il-bniedem fil-ġen tiegħu, fil-bżulija tiegħu jibqa' għaddej, ma jagħtix każ ruħu. Hija sejħa, allura ikollna insejħula sejħa esterna, sejħa li tasal sal-widna, illi forsi taffettwaħ xi ftit, però prattikament il-bniedem jibqa' għaddej fl-istess triq wiesa illi tagħti għal rovina. Frattant, dik l-istess sejħa Alla kapaċi jagħmilha sejħa interna. Mhux biss tasal fil-widna, imma tilħaq il-qalb tal-bniedem, il-vera ruħ tal-bniedem. Allura hija sejħa potenti u effettiva, sejħa li Alla jibgħatha u tilħaq lan tagħha. U ċoħe il-bniedem moti il-grazzja minn fuq attwalment idu le Alla permezz ta' Ġesu u jsib il-paċi miegħu, ikun rikonċiljat miegħu. Allura hija aktar minn sempliċi stedina jew offerta, taslinna f'għamla ta' kmand, Alla jikkmandana biex induru lejh il għaliex Alla dejjem ifittex il-ġid tagħna u jaf illi mingħajru aħna mhux maħna xejn il-ħajja tagħna se tispiċċa fil-traċedja u saħta. Matul l-atti ta' apostli naraw kif il-disċipli l-apostli xandru din il-sejħa. Għalhekk wara Pawlu jgħid lill-filosofi ta' Ateni meta ħaduh l-Areopagi u ġelu x'qiegħed x'aħbar jew x'messaġġ ġdid għandek u rridu jisimgħuh. U Pawlu jikkonkludi l-messaġġ tiegħu billi jgħidilhom għalhekk wara li ma tax każ żminijiet tal-injoranza, Alla issa qed jikkmanda lill-bnedmin kollha kullum kien biex jintqu. Għax ifissa jum li fih għandu jiġġudika id-dinja bil-ġustizzja. Pawlu kien jitkellem ġemma sħiħa ta' nies eruditi, nies edukati, ċivili ħafna. Kulħadd sema'. Per kienu xi irġiel fosthom Dionisju u mara jisimha Damaris illi attwalment ikkonvertew. Attwalment il-sejħa ta' Alla laħqithom fil-qalb tagħhom. Di differenza. Hija sejħa waħda, però għal xi wħud dik is-sejħa tasal fil-qalb. Dik hija sejħa allura sejħa interna, sejħa illi tilħaq ir-ruħ tal-bniedem. Pawlu aktar tard jgħid quddiem is-Sultan Agrippa jgħid li jiena annunzjajt l-ewwel dawk ta' Damasku, kif ukoll f'Ġerusalemm u r-reġjun kollha tal-Ġudea u saħansitra l-Ġentili, nies pagani, illi imisshom jindmu u jduru le Alla u jipprattikaw opri denji tal-indiema. Mela, il-ċappetta li tagħmel id-differenza bejn ġewwa jew barra hija proprjament l-indiema. Intix dorġ attwalment lejn Alla. Is-sejħa interna hija grazzja mingħand Alla il għaliex hija grazzja irresistibbli. Aħna l-bnedmin li kieku l-għażla hija fidejna, li kieku Alla jħallina u isemmalna l-Evanġelju u jgħidilna issa ddeċidu intom, minn hawn ma jindaħlilna xejn, ħadd minna ma jwieġeb sewwa.
kollha kemm aħna kieku nġibu l-iskużi. Għaliex il-bniedem waħdu bir-riżorsi naturali tiegħu mhux kapaċi li jfittxu lil Alla. Għall-inqas ma jfittix l-Alla ħaj u veru kif inhu rivelat fl-Iskrittura Mazza. Is-sejħa interna hija grazzja irreżistibbli. Għalkemm mhux kulħadd wieġeb f'kolb. Jiena pereżempju fil-każ tiegħi meta smajt l-Evanġelu l-ewwel darba ċaru tont kelli 20 sena. Issa jiena aħna trabbejna familja reliġjuża, kont abbat u kont il-liġi, kollox kont nagħmel. L-Evanġelu smajtu meta kelli 20 sena u jerġa' mill-barranin smajtu. Għall-ewwel irribellajt, irrabjajt magħhom, meta bdew jgħidu li aħna salvati bil-grazzja permezz tal-fidi biss fi Kristu. U mhux blopri tagħna, ovvjament jiena rrid niġġildilhom, u fatti ġġildilhom u mort id-dar biex infittex fil-Bibbja biex nikkontradixxihom. Però ma kontx konxu x'qed jiġri fil-qalb tiegħi. Alla kien qed jilħaqni bil-grazzja insuperabbli tiegħu. Is-sejħa ta' Alla qabel il-Bibbja kont nikkonsidra u anke l-għallim tar-reliġjon kien jiġi bil-Bibbja kien qassis. Kien jiġi bil-Bibbja fil-klassi u jgħidilna kemm huwa ktieb sabiħ, miktub sabiħ, hija biċċa letteratura li inti tista' twarrab din u tilqa' din għax hija sempliċement ktieb. Tifhem. Però meta Alla lħaqni bil-grazzja interna tiegħu il-Bibbja saret univers ta' veritarja. Li m'hemmx aktar skużi. M'hemmx aktar kawtili. M'hemmx aktar kif ħanprova niskapula din il-sejħa tagħna. Le. Il-bniedem jilqa' din il-sejħa il għaliex ikun hemm l-operazzjoni effettiva tal-Ispiritu Santu fil-qalb tiegħu. U dik hija li tagħmel id-differenza. Konverżjoni allura tista' tkun drammatika, tista' tkun kwieta, fil-Bibbja niltaqgħu ma' diversità kbira ta' konverżjonijiet. Meta ngħidu konverżjoni ġifieri li inti dduli Alla. U dduli Alla il għaliex taf meta ddur lejh tajjeb Alla mhux ħajkundannak il għaliex diġà tagħna lill-Ibnu Ġesu bħala il-propizjazzjoni għal dnubietna. U dak illi berret l-għadab Alla kontrina hekk li jilqana fil-favur tiegħu minħabba mewtu fuq is-salib. Fil-każ tiegħi kienet konverżjoni pjuttost kwieta. Bħal ta' Lidja pereżempju. Lidja li kienet mara reliġjuża, tmur il-qatt tat-talb, Pawlu mar u xandrom il-Vanġelu l dawn il-ġemma tan-nisa u jgħidlek u l-mulej fettila qalba biex tisma' l-ħwejjeġ li kien qed jgħid Pawlu. Nisa kollha semgħuh. Però Lidja fil-każ tagħha Alla fettila qalba. Din hija l-ħidma ta' Alla fina mill-bidu sa tmiem. Salvazzjoni tagħna tibda billi Alla jopera fil-fond ta' qalbna. U hekk ukoll għamel mija. Jiena kont mrobbi f'familja fejn kien hemm il-biża' ta' Alla, Quddies u Rużarju u affarijiet bħal dawn, però meta waslitni din il-sejħa mingħand Alla, il-qajta ma kienx hemm fanfarunati, ma kienx hemm xi taqlib drammatiku bħalma ġralu pereżempju Sawl ta' Tarsu, vera? Sawl ta' Tarsu minn Fariżew imkabbar bih innifsu tajjeb u f'nofs it-triq u sejjer jippersegwita lill-insara, Ġesu jiltaqa' miegħu b'viżjoni mis-sema. U jarresta f'nofs it-triq. Għandek konverżjoni drammatika ħafna. U l-istess ħaġa ta' Wistin ta' Ippona, u nistgħu nsemmu ħafna nies oħra. Wistin illi kien qed jgħix ħajja xxellerata, ħajja ta' immoralità, fid-daqqa u l-ħin qed jaqra fid-disprament tiegħu u fin-niket tiegħu. Għaliex kuntentizza ma kien qed isib imkien, qed jaqra littra Rumani fejn jgħid mhux aktar fl-orġji u fil-sokor, imma ilbsu l-Mulej Ġesu Kristu. U dik is-sentenza waħda.
wistin ta' Ippona Alla ħarġu mid-dlam għad-dawl tiegħu tal-għaġeb. Ma l-importanti sa ix konverżjoni kwieta jew drammatika, l-importanti huwa li aħna nwieġbu għas-sejħa tagħna. U nsiru konxi ta' din is-sejħa meta nisimgħu l-Vanġelu. Meta aħna l-Vanġelu tal-Grazzja, jiġifieri li Alla minn rajh għax ritu ħal inizjattiva biex jiġborna lejh, biex idaħħalna fis-salta tiegħu, salta ta' ġustizzja, ta' sliem, ta' ferħ fl-Ispiritu Santu. U allura din is-sejħa Alla normalment jinqeda bħaddieħor, nies bħalna li jiġu fuqna u jaqsmu magħna il-ferħ tagħhom fatt li huma jafu lil Ġesu bħala il-Messija tagħhom. Pawlu hekk jgħid, aħna ambaxxaturi għal Kristu jgħidilna. Ambaxxatur. Ambaxxatur huwa persuna ta' dinjità. Meta aħna bil-fom, bil-letteratura, bl-internet, b'diversi mezzi għad dispożizzjoni tagħna. Qegħdin inwasslu l-Vanġelu aħna ambaxxaturi għal Kristu. Huwa titolu ta' dinjità kbira. Bħalli kieku Alla qed jappella permezz tagħna. Nimplorawkom għal Kristu kunu rikonċiljati magħna. Din hija x-xewqa tagħna. Jalla nagħmlu kull sforz u nagħmlu wisq iżjed mill qegħdin nagħmlu biex dak li aħna irċivejna b'xejn nagħtuh ukoll b'xejn lil ħaddieħor. Pawlu jispjega l-Vanġelu hawnhekk jgħid lil dak li ma kienx jaf dnub, Alla għamlu dnub għalina. Ġesu li huwa innoċenti, perfett, femilu kollu l-uniku bniedem perfett li jgħix taħt il-kappa tax-xemx, Alla għamlu dnub għalina. Ġesu huwa s-sostitut tal-midinbin, miet il-mewta tagħhom fuq is-salib. Meta rxoxta, il-fidili jirxoxtaw miegħu wkoll. L-istess Apostlu Pawlu jgħid illi din is-sejħa trid tkun imwassla, trid tkun moddija, pritkata, mitkellma b'diversi mezzi lil dawk li għadhom barra. Però jgħidilna hawnhekk fir-Rumani 10 kif mela jinvokaw il dawk li ma jemmnux fih. U kif jemmnu f'dak li ma semgħux bih. U kif jisimgħu mingħajr predikatur. Issa mhux xaf tkun predikatur, tista' tkun kelliem. Tista' tkun wieħed illi tiftaħ fommok u ma' ħabibek, mal-kollega tiegħek fuq il-post tax-xogħol, ma' kuġinuk, ma' tzijuk, ma' nies li taf issemma il-bxara tajba. Kif jippritkaw jekk ma jindibatux? Importanti di ma stawx. Vera, rridu noħorġu fid-dinja, rridu immorru niltaqgħu man-nies. Narfu l-opportunitajiet il-bibien miftuħa li hemm qudiemna. Kif inmiktub kemm ma sbieħ is-saqajn ta' dawk li waslu bxara tajba tal-ħwejjeġ it-tajba. Mela din hija sejħa smewtija li Alla qed jibgħat hawnhekk narawha f'din l-istorja li qrajna illi huwa Ġesu innifsu illi qiegħed isejjaħ. Il-wieħed illi kellu impjieg pjuttost stmat dakinhar kieku fis-soċjetà tal-lum ikun xi uffiċjal fil-Inland Revenue. Vera, li jiġbor it-taxxi. Ġesu imur fuqu direttament u jgħidlu segwini, wakkmant, kif għadna. Wakkmant. U dak għamu segwieħ. Dażek. Tejli sorpriża kif ħalla kollox, abbanduna x-xogħol tiegħu. L-importanti hawnhekk li nifhmu hija li s-sejħa smewtija tajjeb twassal għal smieħ ubbidjenti. Smieħ ubbidjenti. Illi aħna noqogħdu għal dik is-sejħa nirċevuha. Tejli kif nistgħu nindunaw? Kif nistgħu ntebħu? Irċevinniex din il-sejħa. Obdejniex fuq kollox, għax jirċevuha ħafna, jobduha ftit. Vera? Kif jien personalment nista' ninduna, nirrealizza illi obdejta din is-sejħa mis-sema. L-ewwel billi titlaq kollox. Din hija il-punt sorprendenti illi naqraw hawnhekk. Ġesu jikkmanda segwini u qamu segwieħ.
diskors l-aktar sempliċi, Mattew telaq kollox. L-ewwel nett osfru l-iskużi u l-protesti u r-raġunar fals vera kollha kemm aħna ħseb. Meta smajna l-Vanġelu irreżistejnieh. Pruvajna naqalgħu l-iskużi. Pruvajna nargumentaw. Mattew le, qam u segwih. Kwalunkwe impedimenti, kwalunkwe tfixkil jitwarrab minn nofs. Hija ubbidjenza li wieħed jintebaħ biha għax josserva. Josserva. Tibda tinduna illi dak il-bniedem m'għadux kif kien. M'għadux kif kien. Fejn qabel kien ħsib biex imur pereżempju il-każin u jisker, issa le. Issa huwa raġel tal-galbu li qed joħsib il-familja tiegħu. Fejn qabel kien jidaj ma' kull nifs li jieħu, issa il-sin huwa mrażżan. Anzi bih qiegħed ifaħħar il-Alla. Tibda tinduna b'dawn il-kambjamenti u allura tinduna li wieħed m'għadux fl-istess rotta, m'għadux miexi fl-istess direzzjoni. Issa, tgħidli allura Mattew telaq kollox letteralment. Le. Le, infatti u anke sieħbu Pietru, naraw il-Pietru pereżempju kien miżewweġ. Diġà rajna l-istorja meta Ġesu fejja il-kunjata tiegħu li kienet marida bid-deni qawwi. Vera darba f'okkażjon minnhom Pietru qallu l-Ġesu aħna ħallina kollox ġejna warajk. Tifhem? Fil-fatt kienet tfaddlilhom proprjetà xi tar, ovvjament dawn l-affarijiet jridu ngħixu bihom huma mezzi li huma neċessarji. Il-differenzja din. Il-Kristjan Alla qabel ma konverta il-proprjetà tiegħu qisha bħala tiegħu. Wara ħadd ma jmissieli. Dinja jien ħaddim talija bl-araq ta' ġbini, tifhem, hija tiegħi u tiegħi biss. Meta nobdu s-sejħa Alla, dik l-istess proprjetà ma tibqax tagħna. U nibdew narfu li aħna issa amministraturi ta' kull ma għandna, ta' kull ma aħna għal Alla. U dik tagħmel differenza kollha. Amministratur, jiġifieri li jien qed inħaddem il-proprjetà f'data lili għal glorja u s-sebħ tagħna. Se jkun finanzi, se jkun proprjetà, dar ixini. Huma kollha għas-servizz tagħna. It-tieni ħaġa, kif ninduna li jiena qatt li jiena obdejt is-sejħa tagħna. Tinduna wkoll meta tara li inti tixtieq taqsam dak li qlajt b'xejn ma' ħadd ieħor. Is-salvazzjoni tinduna din mhix għalija waħdi. Mija għal midinbin bħali, għal nies li wkoll huma poveri bħali u allura tlaqqaħħom ma' Ġesu. Meta dik ix-xewqa fina illi dak li jiena smajt u l-qajt issa rrid ngħaddih ħadd ieħor. M'hemmx għalfejn il-Bibja tisħaq fuq għad il-ħaġa, m'hemmx għalfejn jgħalmu wielek direttament il għaliex iva. Inti tkun bħal tallab illi tiskopri fejn hemm il-ħobs b'xejn u allura b'xejn għal kulħadd. U allura ħadd tmur tgħid lil tallab oħra bħalek fejn jistgħu imorru biex jieklu l-ħobs. Ġesu li jissodisfana bħala l-ħobs ħaj li niżel mis-sema, aħna rridu ngħidu l-ħadd ieħor. U Mattew dak li jagħmel. Mattew organizza dan il-festin fid-dar. Il-verżjoni tiegħu ma mhix ċara. Għax jgħidilna ġara u jirreklina fid-dar, ara ġew ħafna dazzjaru mid-dinbin u rreklinaw mal-mejda flimkien ma' Ġesu d-dixxipli tiegħu. Però Luqa u Marku jgħidulna ċar li kien Mattew li organizza iċ-ċena. Però hawnhekk li qed jikteb hu nnifsu ma qedx jiftaħar jirxina kemm infaqt flus dakinhar biex illaqqa lill-ħbibi kollha u lill-kollegi tiegħi kollha ma' Ġesu. Qed tifhem. Imma kien Mattew illi organizza appuntu biex sħabu l-qraba tiegħu jiltaqgħu ma' Ġesu. Isiru jafuh. Għaliex għax il-ħobs li huwa siwi għal ruħi jgħod ukoll għal bnedmin bħali li kienu fl-istess predikament bħali. Ukoll
tinduna li rċivejt u bdejt is-sejħa minn Alla billi tfittex xirka ma' Ġesu. Il-kumpanija ta' Ġesu issir toġbok. Issir toġbok ma tagħtix mingħajra, anzi, Ġesu jsir ħajtek. Ġesu jsir kollox f'kollox għalik. Tkun trid tibqa' qribu. Mhix esperjenza ta' darba illi kont emozjonat u mbagħad insejt kollox. Imma issa hija mixja. Infatti il-kman ta' Ġesu innotawh segwini. U minn hemm u ibda mxi warajja u kompli mxi warajja. Dik hija l-implikazzjoni kollha. Ovvjament mal-mistednin kien hemm xi nies għoljin fis-soċjetà, l-iskribi, illi semgħu raw x'kien qed jiġri u x-xogħol ma ġobhomx. Għaliex raw lil dan ir-rabbi żagħżugħ, rabbi minn Nazaret, illi kien qiegħed jagħmel affarijiet ta' barra minn hawn. Kien apposta minn ma jiddejjaq jiekol mal-midinbin. Xi ħaġa li r-rabbin meta ngħidu midinbin ġifieri nies li kienu fid-der minn ħabi jgħixu mingħajr biża' Alla. Prostituti, immorali, ħallelin. Xi ħaġa illi din ma niżlitilhomx, u allura hawnhekk għandna Ġesu jagħti spjegazzjoni lil dawn il-kritiċi tiegħu. Kull fejn Ġesu mexa, din għadha sal-lum, kull fejn x'għand l-Evanġelu ħajkun hemm il-kritiċi. Kull fejn Ġesu introdott ħajkun hemm il-kritiċi. Ħafna drabi huma nies li huma jaħsbu li huma ġusti fi anfushom, illi għandhom livell adekwat ta' moralità, li huma tajbin, illi jirraġunaw you're fine, I'm fine, x'għandna bżonn iżjed, vera? Maħniex bħal dak il-brigant jew bħal dik il-prostituta l-isfel aktar fit-triq tagħna. Jibdew qablu l-anfushom ma' ħadd ieħor jgħidu li aħna wisq aħjar minnhom u allura x'naqsna. Dawn in-nies ma jaraw ebda valur fil-missjoni ta' Ġesu. Anzi, tismagħhom ibarqmu, jakkużaw, jipprotestaw. Hawnhekk qalu għaliex l-għallim tagħkom jiekol mad-dazzjari u l-midinbin. Għalina hija ovvja, vera? Hija ovvja. Ġesu huwa ħabib tal-midinbin. Apposta ġie biex il-midinbin ma jibqgħux avversivi għal Alla. Beda dawn in-nies li jaħsbu li huma ġusti fi anfushom, fil-realtà lesti biex jikkritikaw il-ħadd ieħor meta huma nfushom huma mimlijin difetti. Pereżempju f'Mikea 6 vers 8 jgħidilna urikom bniedem x'inhu tajjeb u x'jitlob minnek il-mulej. Ħlief li tagħmel biss is-sewwa u tħobb il-ħniena u timxi bl-umiltà mal-Alla tiegħek. U dawn il-Fariżej, dawn it-tlet affarijiet ma kienux qegħdin jagħmluhom. Ġesu lejn tmiem il-ministeru tiegħu infatti jdur fuqhom direttament u b'seba' gwaj għalikom skribu Fariżej ipokriti jgħidilhom. Nies li jaħsbu li huma xempju ta' moralità, tajjeb, huma n-nies li quddiem Alla huma l-aktar mistkerħa. Ma kinux jagħmlu s-sewwa. Kienu jagħmlu s-sewwa quddiem ħadd ieħor biex jaqraw il-proset minn għand ħadd ieħor. Se jkun fis-sawm tagħhom jagħmlu ovvja li qegħdin isumu, fit-talb tagħhom joqogħdu f'salib it-toroq biex jarahom kulħadd li qed jitolbu. Meta jagħtu l-karità idoqqu trombi qudiemhom ġifieri wasal biex nagħti karità issa. U dawn nies kienu nies li ma jħobbux il-ħniena. Alla jrid minna li inħobbu għal-ħniena, illi ikun il-pjaċir, il-ferħ tagħna li nħennu għal ħadd ieħor. Inħennu, nurruh kompassjoni. U l-istess ħaġa timxi bl-umiltà mal-Alla tiegħek il-Fariżej, Ġesu jgħidilhom ja Fariżej kburin. Kienu nies imkabbra bihom infushom. Allura Ġesu jiddefendi l-ministeru tiegħu, jagħti r-raġuni għala
għażil dan l-istil ta' qati li jiena nitħallat mal-qix u l-mix, mal-marmalja tas-soċjetà, mal-għar nies fis-soċjetà, illi rabbin l-oħra qasbis kien jgħaddilhom il-kultura magħhom illi jagħmlu hekk. Ma Ġesu għamilha. Għaliex? Għaliex il-Ministeru tiegħu kien partikolarment immirat lejn dawk illi iħossu il-faqar ta' ruħhom, illi jafu li huma falluti, illi m'għandhom xejn x'jistgħu jippreżentaw quddiem Alla. Infatti, tinnotaw kif Ġesu qed jgħid hawnhekk illi ma ġiex għal kulħadd, ma ġiex għal kulħadd. Jgħidilhom dawk li huma b'saħħithom m'għandhomx bżonn ta' tabib, imma dawk li għandhom xi invalidità. Dawk li jaħsbu li huma b'saħħithom ħajmorru l-isptar, ħajmorru fi stant it-tabib? Le, għax jaħsbu li huma b'saħħithom. Ma jafux li huma morda terminalment, huma qegħdin iħossu xejn, però dik hija r-realtà. Ġesu ġie apposta. Infatti jgħid fil-pritka tiegħu fuq il-muntanja l-ewwel sentenza ta' dik il-pritka imberkin il-foqra fl-ispirtu għax tagħhom jassadna smawiet. Il-foqra fl-ispirtu dawk li huma jafu li huma midjunin quddiem Alla. Ir-reliġjuż gburi ma jasax biex jemmet ħtiġijietu vera, jidirlu li kapaċi jimmerita u għaldaqstant jivvinta ideat bħal purgatorju għax hemmhekk ħambati biex nissaffa minn dnubieti, ma tinżillux l-idea illi Ġesu huwa l-uniku Salvatur illi waħdek u stess refa' dnubietna f'ġismu fuq l-għoda tas-salib biex aħna mejtina dnubietna ngħixu għall-ħaq. Bil-ġrieħi tiegħu intom kontum fejqa. Għax konna bħalnax mitlufa missa rġajtu lura lejn ir-raj u l-assis ta' ruħkom. Le, dawn in-nies kburin jivvintaw, xaraw kif jistgħu jipparteċipaw, jagħtu s-sem tagħhom, tewbiet pereżempju, l-idea tat-tewba li tagħmel il-penitenza għal dnubietek biex tpatti għal dnubietek. Meta jagħtu karità jsumu jitolbu, dan jagħmluh bil-ħsieb biex jitħallsu lura. Issa stess. Huma nies kburin. Frattant Ġesu jgħid dik l-istorja ħelwa ta' żewġ irġiel li telgħu fit-tempju biex jitolbu. Wieħed kien Fariżew u liħor kien Pubblikan. Il-Fariżew kien miżmum fuq wiċċ l-idejn fis-soċjetà, il-Pubblikan kien mistmer u imwarrab fil-ġenb. Għax kien magħdud bħala traditur tal-poplu. U l-Fariżew beda jitlob fih innifsu, nirringrazzjakom ulej li mhix bħal nies oħra, ħattafin, briganti, adulteri, jew anke bħal dal-Pubblikan. Jien aħjar minnhom. Mentri il-Pubblikan qasbis indenja ruħu ma sabx il-kuraġġ li jolli ħarsu les-sema. Ma ħabbat fuq sidru qal Alla kun pjatus miegħi, kun ħanin miegħi. Il-midneb bħalli kieku huwa l-uniku midneb fid-dinja. U Ġesu qal tassew ngħidilkom da tal-aħħar niżel id-dar ġustifikat aktarx mill-ieħor. Aktarx mill-ieħor. Għadini għatalima illi rridu nżommuha fil-menti tagħna, nożżuha, illa għaliex altrimenti Ġesu ma naraw ebda valur fih. Ebda valur fih. Ġesu però hawnhekk jirribatti l-ment ta' dawn l-ipokriti u ġibhom b'mod brillanti. Tabib jeħtieġuh biss, nies ma morda. Jiena t-tabib tar-ruħ qed jgħidilhom. U appuntu għalhekk qed nitħallat magħhom biex ma jibqgħux morda. Bħalma wkoll avukat huwa professjonist. Tifhem. Imma għaliex ħafna drabi kollu jitħallat mal-kriminali? Għaliex? Biex jiddefendihom fil-qorti. Vera? U l-istess ħaġa Ġesu tħallat u lilna d-disċipli tiegħu iridna nagħmluha ma' nies oħra huma min huma? Se jekk huma midinbin notorji, se jekk huma nies reliġjużi biex nilħquhom għalih. Ġesu jidentifika ruħu magħna, jitħallat magħna. Għaliex għax jaf illi id-dajjef jeħtieġu minnu mimli bih innifsu mhux ħadd ikasu. Ma d-dajjef jeħtieġu.
id-dajef dawk li għandhom xi invalidità, dawk li huma miġuwa jafu li mhux b'saħħithom. Allura resaq lejna minn rajh biex aħna nersqu lejh. Darba minnhom Ġesu meta kien għal darba oħra ikkritikat li qed jagħmilha mal-midinbin, tom 3 stejjer biex jurihom il-qalb Alla, l-qalb ħanina Alla. Raj illi jħalli 99 naġa waħedhom u jmur fittex in-naġa l-mitlufa. U meta isiba ipoġġiha fuq spaltu jifraħu jgħid il-ġirien tiegħu firħu miegħi għas-sebt in-naġa l-mitlufa. Il-mara li tilfet id-drakma, tilfet il-munita, vera, tiknes kullum kien fid-dar ma tisir sakemm issiba, hekk ukoll ikun hemm ferħ fil-preżenza tal-anġli Alla għal kull midneb illi jdu li Alla. Il-liben illi kalpesta li sem ta' missieru, l-fama tajba tiegħu, berbaqlu ġidu kollu, tajjeb u meta kien imbagħad flaks qed imut bil-ġuħ, il-memorja ta' missier ħanin u twajjeb. Anqlitu biex jerġa' jmur lura d-dar. U appunt ma kienx diżappuntat, dak it-tifel kien milquh bil-bewsa ta' missier li ħen. Festin, kien onorat. U l-ħuħ missieru jgħidlu kien xieraq li aħna nifirħu nitennew, niċċelebraw, għax daħuk kien mejjed u issa sab il-ħajja, kien mitluf u nstab. U din hija hawnhekk naraw il-qalb Alla. Ġesu qed jitħallat magħna, ġie fl-istess pjaneta, l-istess dinja tagħna biex jirbaħna lih innifsu, biex qarribna lejn Alla. Tħallat magħna x'jaf il-midinbin ma jdurux lejh weħedhom mhux vera. Waħedna le. Waħedna nażlu dejjem illi niskapulaw l-Alla, illi nitwarbu minnu. Però hu jaqlana mill-vizzju ta' dnub u idawwarna lejh. Il-tip tal-lamentazzjonijiet miktub minn Ġeremija, probabbilment jala ekkara, dawwarna lejkom u lej u aħna nduru. Ġeddet jiemna bħal dari. Dawwarna lejk u aħna nduru. Nistgħu nduru waħedna bl-enerġija tagħna le. Dawwarna lejk u aħna nduru. Is-sejħa effettiva tal-lux vera. Is-sejħa effettiva. Ġesu hawnhekk jgħid illi ma ġejtx insejjaħ lill-ġusti iżda lill-midinbin. Interessanti kif Marku u Luqa jagħmlu aktar ċara. Jgħidu ma ġejtx insejjaħ il-ġusti iżda l-midinbin għall-indiema. Għall-indiema. Aktar ċara. Ġesu ġi jsejħilna biex nabbandunaw il-modi wiesa ta' dnub u nitlu f'dik it-triq dejqa illi twassal għal ħajja. Xi ħaġa li Alla kien ilu ħabbara u inedija mill-antik. Iżajja pereżempju jgħid m'hemmx Alla ieħor għajri. Alla ġustu salvatur ħadd m'hemm ħlifi. Duru lejja u tkunu salvati truf kollha tal-art għax jien Alla u m'hemmx għajri. M'hemmx ħlifi. Il-ħajja tagħna, il-feliċità tagħna, is-sinifikat tagħna bħala bnedmin nsibuh biss fil-ħallieq tagħna. L-istess ħaġa jgħid aktar tard il-profeta fil-mulej ikun iġġustifikat u glorifikat in-nisel kollu ta' Israel. Trid tkun ġustifikat, trid tkun milquh qudiem Alla huwa biss bil-ħila tiegħu, bil-kapulavur li huwa wettaq fuq il-Kalvarju. Allura ġietek din is-sejħa mingħand Alla. Ġietek din is-sejħa. Jekk inti regolarment qed tiġi hawnhekk u qed tisma' is-sejħa esterna, ovvjament ġietek. Għax smajt il-Vanġelu kemm il-darba, mhux vera. Però obdejta dik is-sejħa. Dik hija li tagħmel id-differenza kollha. Jekk il-Vanġelu huwa veru, bil-fors huwa unikament veru. Isimgħuha tajb din. Jekk il-Vanġelu li xandar Ġesu Kristu, l-istorja dwaru, kif miet għal dnubietna kien mitfun imqajjem wara 3 ijiem għal ġustifikazzjoni tagħna. Jekk dan huwa veru, huwa unikament veru. Il għaliex ebda reliġjoni oħra ma tqarreb jew tixbaħ mqar ftit il-fidi tal-Iskrittura. Jekk hija vera, hija unikament vera. U allura n-nies li mhumiex sottomessi, li għadhom ma ħadux fuqhom il-madmad ħelu
u t-tabija ħafifa ta' Ġesu Kristu fuqhom. Jinsabu feld kbir u għadhom jinsabu taħt il-kundanna u r-rabja tagħna. Allura, jekk il-Vanġel huwa veru jgħod għalina, jgħod ukoll għal ħaddieħor. Però ibda minn hawnhekk. Kif qed tħares lek innifsek? Kif qed tħares lek innifsek? X'evalwazzjoni għandek tiegħek innifsek? Tqislek innifsek dritt jew m'haweġ? Nadif jew maħmuġ? Kundannat jew inkella ġustifikat? Dak li Ġesu jgħidilna ma ġejtx biex nista'ħen nissewwa. Imma l-midinbina l-indiema. Rridu narfu illi t-tama, l-unika tama tagħna hija fih. Meta nduru lejh u ngħidulu mulej fejjaqna int. Ħajjitni fidejk. Aħna nies bla fejda. Nies illi ma ħaqna xejn li fil-kastik. U frattant nistgħu nifirħu nitennew illi Alla flok ma jikkastigana jinkurunana bit-tjieba bil-maħfra tiegħu. Amen.